L-infezzjoni tal-iskejbis infirxet minn dar tal-anzjani privata li s'issa l-awtoritajiet tas-saħħa għadhom ma jridux jgħidu li ma' hi. F'din id-dar tal-anzjani privata nstab li kien hemm 35 anzjan infettat bl-infezzjoni tal-ġilda skejbis. Konsegwenza ta' hekk 14 membru tal-istaff li kienu qed jieħdu ħsieb lil dawn l-anzjani ġew ikkontaminati wkoll minn din l-infezzjoni tal-ġilda. Dawn il-persuni meta marru lura d-dar infettaw 5 tfal minn 4 skejjel differenti. Charmaine Gawci, direttur tal-promozzjoni tas-saħħa qalet li apparti dawn il-5 titfal id-dipartiment sab li kien hemm 5 titfal oħra li kellhom din l-infezzjoni. B'kollox kienu involuti 7 skejjel differenti. Skola primarja A u B f'Pawla, l-Iskola Sekondarja Santa Margherita ta' Bormla, l-Iskola Santa Clara f'Taslima, l-Iskola Sekondarja Santa Teresa f'Santa Venera u l-Iskola Primarja Dun George Preka fil-Ħamrun. F'kull każ id-Dipartiment tas-Saħħa ta' trattament ta' prevenzjoni lil dawn it-tfal u l-persuni li qattaw ħin twil ma' tfal li kellhom l-infezzjoni. L-iskejbis tittieħed meta l-persuni qattaw ħin twil flimkien jew kuntatt mal-ġilda u mhux minn kuntatt każwali. Sa tard wara nofsinhar id-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa qal li kien hemm aktar minn 50 persuna f'Malta infettata bl-iskejbis u 10 tfal. F'każ li persuna tħoss li għandha sintomi simili għal dawk li kkawżati mill-iskejbis għandu jkellem tabib li min-naħa tiegħu dan jinforma bil-każ id-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa.